L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Id-deputata nazzjonalista Julie Zara qalet li taqbel ma' Lino Briguglio u saħansitra apprezzat meta qal l-inizjattiva stabbiltà perikoluża ħafna. I qalet dan propju l-għada li Briguglio kien mistieden mill-Partit Nazzjonalista biex jitkellem fil-Kunsill Ġenerali tiegħu. Briguglio għalhekk. Dan huwa miżura perikoluża ħafna. It-tnejn huwa news mar qudiem il-Parlament fejn hemmhekk staqsel id-deputata nazzjonalista propju dwar dak li qal Briguglio. Għall-ewwel Zara deret bejn ħaltejn kif se twieġeb għall-mistoqsija li sarittilha, tant li saħansitra qalet li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista seta' jiddiskuti dak li qal Briguglio. Taqbel ma' Lino Briguglio li l-iskema stabbiltà hija perikoluża ħafna għala fil-Kunsill Ġenerali l-biera. Jiddependi kif taraw stabbiltà. Ma l-iskema li tal-Gvern stabbiltà taqbelja u qal perikoluża ħafna. Inxi tgħid? Jien mhux se nikkummenta fuqha, nħalli jekk mill-naħa tal-partit ovvjament niddiskutu dak li qal Professur Briguglio u mbagħad ikolli. Ma taf tikkonferma l-kliem? Madankollu ma li kkonfermat il-preżenza tagħha fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u li ċabx peta d-diskors ta' Briguglio, Zara ammettiet li taqbel miegħu li l-iskema hi waħda perikoluża. Inti kont il-Kunsill Ġenerali l-bieraħ? Iva kont. U ċabċabt mal-folla meta tkellem il-Professur Briguglio? ċabċab tagħla. Wara li waqt li tkellem? Mhux ovvja tapprezza dak li qal. Allura taqbel ma dak li qal insmajtu inti l-iskema stabbiltà hija perikoluża? Iva, naqbelu. B'hekk Zara komplit mal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech kifu u kollha għamel tiegħu id-diskors ta' Briguglio propju fl-istess Kunsill Ġenerali. Illum kien anke il-konferma mill-Profs Briguglio. Grech, Zara u l-Partit Nazzjonalista qed jattakkaw għat-tabla ħabel din l-inizjattiva soċjali mill-Gvern favur il-poplu kollu minkejja li ċifri uffiċjali mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u mill-Eurostat jikkonfermaw l-effett pożittiv li ġabet fi frar u Marzu biex jenet ittaffi żidiet fl-inflazzjoni fuq prodotti essenzjali. Fil-fatt l-Eurostat tax-xahar ta' Marzu nnota kif pajjiżna għandu l-inqas rata ta' inflazzjoni mill-bidu tal-isfidi internazzjonali bla preċedent. Dan fil-waqt li meta titqabbel ir-rata ta' inflazzjoni x-xahar li għadda ma' Marzu tas-sena l-oħra din niżlet b'4.4%.